Il-familja hija verament ta' importanza l-Partit Nazzjonalista u dan jiġduh id-diversi inizjattivi, liġijiet u direttivi li ħadmu fuqhom l-MPs tal-Partit Nazzjonalista fil-5 snin li għaddew. Iżda għad baqa' ħafna oqsma fejn il-familji Maltin u Għawċin għadhom lura meta mqabbla ma' dawk Ewropej. U l-MPs eletti fisem il-Partit Nazzjonalista fl-elezzjoni tal-25 ta' Mejju se jkunu qed jaħdmu biex jassiguraw li l-liġijiet, direttivi u inizjattivi li jittieħdu fuq livell Ewropew iwasslu l-kwalità ta' ħajja aħjar. Dan qalu l-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista l-ħidma fil-Partit Robert Arrigo waqt konferenza tal-aħbarijiet, akkumpanjat mis-Segretarju Internazzjonali tal-Partit Nazzjonalista u kandidat għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Roslyn Borchnight u l-kandidat tal-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Peter Aġus. Robert Arrigo tkellem fost l-oħrajn dwar id-direttiva tal-Work-Life Balance kif ukoll il-Master Plan kontra l-Kanċer. Id-direttiva tal-Work-Life Balance li għaddit mill-Europa, il-proponent mill-MEP tagħna David Casa, il-Master Plan għal-Kanċer li biex niftehmu sew fuqha hija pjan biex niġġieldu l-marda tal-kanser u mhux biex nagħtu xi impressjonijiet oħra fuq il-kanser. Roslyn Borchnight tkellmet dwar l-importanza ta' pagi u xogħol aħjar għal kulħadd. Partit Nazzjonalista jinsab diżappuntat bl-aħħar statistika li turi li l-pagi bejn in-nisa u l-irġiel mhumiex indaqs, infatti in-nisa qed jitħallsu inqas mill-irġiel. Peter Aġus qal li din l-elezzjoni trid tkun dwar il-futur ta' wliedna u l-opportunitajiet ġodda bħal robotika u l-intelligenza artifiċjali. Ewropa hija l-post fejn irridu jiġu rispettati il-valuri, l-identità ta' dak li għamilna Maltin. Aħna ngħidu ta' spiss li Ewropa għandha tkun bħal libsa li tiġina tajjeb. Għal-konferenza tal-aħbarijiet attendew ukoll il-kandidati għall-elezzjoni tal-Kunsill Lokali Angelo Mikallef u Gillian Farrugia Paċ.